Il-kap tal-oppozizjoni Bernard Grek kien skomdu meta f'konferenza tal-aħbarijiet ġi dwar l-allegazzjoni li Eidri Ndellija ixxaham biex il-Partit Nazjonalista jahdem kontra David Kaza fiżmin li Dellija kien kap. Din kienet wahda mill-aktar l-allegazzjonijiet jibsa l ta' Bernard Grek użat biex it-tajjar l minn kap u dwar anfetħet inkjesta maġisterjali. Sallum il-Partit Nazjonalista ma ta' ebda dettali dwar din l-investigazzjoni u meta ġi mistoqsi dwar dan Bernard Grek għalbis li ma jindaħalx. Ma jindaħalx fil-ħidma tal-ġudikatura. Fil-waqt li għalek Bernard Grek għad attent li ma jaqbis sa' lejdrin dalija għax jaf l-akkużi ġew minn nis li ħadmu għalih biex jisir kap minn flok dalija. Intant, l-ekskap nazjonalista dalija mera l-ġurnalist ta' dan l-istazzjon u għalli mux minnu li għem inkjesta maġisterjali brabta ma l-allegazzjoni msemmija. Skorret, all axħar me ta' tajt li għem inkjesta maġisterjali fil di għaj. Memx, memx. Għandek informazzjoni għazina? Tam kija li l-medja independenti u kolt meri din iċaħda mill-ekskap nazjonalista fis sajf tal-2020 kien ġi għallegat li Adrian delija, kien ġi offrut flus mis suspettat mandant fil-til ta' Daphne Karwana Galizja, Jorgen Fenek, biex David Kaza ma jitlax fil-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Dawn l-allegazzjonijiet kien l ex deputat nazjonalista David Thake. Kem kien l-ammont illi offra Jorgen Fenek biex David Kaza li l-partijt ma jieġi xelet? Inti forsi informat jew ma nafxek informat? il-li uffra 50.000 euro jurgimfenek biex kaza ma' iġiġeret. Wal-jus kien staqsa l-David Thaked wardaw l-allegazzjonijiet, fil wat li sostna li dak li kellu xijajt kien għalu l maġistrat huwa konferma li jem in-kesta Magisteriali fil-konfront ta' Adrien Dalija, kija li dan tal-axar et jajt mutiħor. Mena, il materjali jes-semminti ija suġġetta jessa l-investigazzjoni, muxek u inkjesta Magisteriali, ta' kollu li kelli xinajt għattu l